L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Pajjiżna ra żieda fl-operazzjonijiet li saru fl-2023 minn dawk maġġuri għal oħrajn minuri fejn kollox saru kważi 67,000 taħt is-Sistema Nazzjonali tas-Saħħa Pubblika. Ċifri uffiċjali li għandu dan l-istazzjon juru li matul is-sena l-oħra kien hemm total ta' 66,914 il-operazzjoni, żieda ta' 4,680 operazzjoni fuq is-sena 2022. Minn dawn fl-Isptar Mater Dei saru aktar minn 58,000 operazzjoni, qabża ta' madwar 3,000 fuq perjodu ta' sena. Aktar minn 1,600 operazzjoni oħra saru għand il-privat, iżda mħallsin mill-Istat biex jitnaqsu l-lista ta' stennija li wkoll akkumulaw matul il-pandemija fejn ċertu operazzjonijiet kellhom jitwaffqu kompletament. Iżjed minn 5,200 operazzjoni twettqu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Minn barra hekk ġew irreġistrati wkoll numru ta' operazzjonijiet minuri fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta fejn saru 773 minn dawn it-tip. Dawn ir-riżultati pożittivi qed jinkisbu permezz tal-impenn tat-tmexxija tal-ħaddiema u l-professjonisti fis-Servizz Nazzjonali tal-Kura tas-Saħħa. Dan bi pjan biex ikun hemm użu aħjar tar-riżorsi, inkluż is-swara tal-operazzjonijiet u bekk tiżdied l-effiċjenza u jitnaqqas id-dewmien, inkluż bl-użu tat-tejati tal-operazzjonijiet, is-sibtiet u l-ħdud u anke matul il-lejl. Fl-aħħar jiem il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewwa Tjena Bela ħabbar li l-Gvern qed iħares lejn pjani li jistgħu jaqdu l-ħtiġijiet ta' pajjiżna għall-20 u 30 sena li ġejjin.